Aktar minn 800 persuna tħajru li jibdew jużaw muturi tat-tip 125cc bħala mezz ġdid ta' trasport. Filwaqt li hemm min diġà lesta l-10 sigħat taħriġ biex kiseb il-liċenzja speċjali u telaq għalhom it-triq, oħrajn daqt jaslu. Pier Vella mill-Kunsill għas-Sigurtà fit-Toroq qal li stennew li l-miżura tal-budget li tagħmilha iktar faċli biex wieħed isuq dan it-tip ta' mutur kienet se tkun ta' suċċess. L-ewwel sitt xhur kellna ftit inqas minn 900 parteċipant. Nasib it was a success story għax nasib ħadd ma antiċipa li ħajkun hemm il-konkurrenza kollha, xi ħaġa pożittiva għandna biżżejjed diffikultà fuq it-toroq tagħna waqlas bil-mod il-mod hekk nistgħu naġivolawha wkoll. L-etajiet ta' dawn is-sewwieqa jvarjaw hemm min rab bħala sfida u hemm min rab bħala avventura ġdida. Vella spjega li l-interess fil-mutur tant kiber li minn barra ċ-ċertifikat kien hemm min saħansitra ġab il-liċenzja tal-mutur. Mela, l-etaj kien xi ħaġa interessanti ħafna x'kellna ovvja issa żgħażagħ li qegħdin jaraw an alternative method of transportation. Imma waqt kellna nies li ma kinux daqshekk żgħażagħ li forsi ħadu l-opportunità li isma' issa ċans li nipprova nitgħallem il-mutur. U daw ħafna minnhom imxew pass ieħor li ġabu l-liċenzja wkoll tal-mutur. Dan kien riżultat ta' xar sigħat taħriġ kemm prattika u teorija, possibbli permezz ta' ħidma bejn Transport Malta, il-Kunsill għas-Sigurtà fit-Toroq u dawk li jgħallmu l-vetturi, sigħat li raw li jindirizzaw kull aspett tal-mutur. Wieħed irid jara li dal-permess għandu ċerta restrizzjonijiet, ġifieri ta' kull ma' xar sigħat ta' training ma' approved schools fejn inti bażikament ħadd titgħallem kif għandek tiħandili għall-mutur u kif għandek iġġib ruħek fit-traffiku. Ara bil-fors ridna nagħmlu ċerta restrizzjonijiet mill-lat ta' sigurtà. Issa li fi żmien li ġej se nkomplu naraw bosta sewwieqa fuq żewġ roti, jonqos biss li kulħadd jaddatta għal din ir-realtà, realtà li żgur se sservi ta' nifs u taffi xi ftit il-problema tat-traffiku. U għalhekk li Transport Malta se tkun għaddejja b'kampanja edukattiva fil-perjodu li trasport ikun fl-eqqel tiegħu. Issa diġà għandna preparat hopefully September October meta ir-rax tal-iskola jibda u anke l-istudenti jibda jmorru l-università, jiġifieri bil-muturi tagħhom fejn diġà għandna kampanja vis-à-vis. Jiena bil-karozza kif għandi nġib ruħi jekk nara mutur u l-mutur kif għandu jġib ruħu ma' klieb żgħar ħelwin osra imma effettivi wkoll.